L-emendi fil-liġi dwar l-IVF se jitpoġġaw quddiem il-membri parlamentari fil-mitjum minn mindu bdiet leġislatura ġdida taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela. Matul il-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda, il-Partit Laburista wieħed li f'mitjum ta' gvern ġdid Laburista dawn l-emendi se jkunu qegħdin jgħaddu mill-Parlament. Dawn l-emendi fil-liġi tal-IVF se jwasslu biex aktar nies ikunu jistgħu isiru ġenituri. Fost l-emendi hemm li jiżdiedu n-nies li jgawdu mill-proċess tal-IVF bla ħlas bl-età tola għal 45 sena, jiżdiedu iċ-ċikli tal-IVF mingħajr ħlas u s-servizz jiġi offrut anke lil min diġà għandu l-ewwel wild. B'din l-emenda se tkun qed tagħti aktar aċċess lit-tobba u l-ispeċjalisti sabiex jagħmlu użu aħjar mill-aħħar teknoloġija medika biex jiġu evitati stejjer taqsim il-qalb għax ikun hemm ċertezza li trabbi imutu fi ftit ġimgħat jew xhur wara minn meta ikunu twildu. It-tnejn wara nofsinhar fil-Parlament tlaqqa il-Kumitat Permanenti għal konsiderazzjoni ta' abbozzi ta' liġi fejn kien qbil dwar l-emendi f'din il-liġi. Dan il-Kumitat reġa' tlaqqa wara l-ġimgħa li għaddiet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għamlet tentattiv biex tieħu il-liġi tal-IVF lura minflok il-qudiem. Dakinhar l-Oppożizzjoni Nazzjonalista resqet emenda li biha saħansitra laqqas riedet li l-proċess tal-IVF isir meta ġie diskuss il-PGTM.